Huwa minnu li liġi Maltija hija bbażata fuq il-pedamenti tal-liġi Ewropea. Però huwa minnu wkoll li kien hemm professjonisti fis-settur finanzjarju li qalulek li nuqqas ta' azzjoni tiegħek fuq Keith Kembri u Konrad Mizzi jista' jħalli effetti fuq l-ekonomija Maltija. Inti se terfa' responsabilità għal dan? Jien naħseb din l-issue il-wieġbek politikament dal-għodu, wieġbek għada mhux problema, naħseb li din l-issue m'għandax taqsam assolutament xejn. Se nerġa' nirrepeti l-istess mistoqsija li għamel Darren. Ma taħsibx il-fatt li ma ħadx biżejjed azzjoni fil-każ tal-Panama is contributing għall-inqas ftit ta' suspicion mill-gazzetti u pajjiżi barranin fuq is-sistema tat-taxxa tagħna u t-tieni mistoqsija. Ħawieġeb mal-ewwel bir-rispett kollu, anzi li kieku stess bil-maqlub. Xi kieku għandna sistema tat-taxxa segreta, m'għandekx għalfejn tmur pajjiżi oħra kieku jien raġunament li nuża bir-rispett kollu. Ikoll nżid ftit fuq li qal Tim u anki Darren. Il-fatt ġara f'Malta vis-à-vis il-Panama u secret companies, eccetera. U din innuqqas stazzjoni minnaħa ta' Malta. All right, granted li din m'għandix taqsam as such mal-issue tal-Panama. Imma, per eżempju, dal-għodu kellek ir-riżenja tal-Moviment 5 Stelle li semma f'daw il-links u mill-ewwel ir-riżenja. Jekk ikollok parallel, innuqqas stazzjoni indirectly kellha effett fuq din ukoll. Ġifieri jista' jkun li konna targeted ħabba fekk. Ma naħsebx assolutament.